L-awtorità ta' Djar ġabret 392 ċavetta fuq medda ta' 5 snin. Matul is-sena 2021 biss inġabru 80 ċavetta minn persuni li kienu qegħdin jabbużaw minn akkomodazzjoni soċjali tal-gvern. Dan ifisser li fl-aħħar 5 snin instabu kważi 400 każ ta' persuni li okkupaw residenza li ma kienx tagħhom kontra l-liġi jew mingħajr dritt. Dan fil-waqt li kienu qed jieħdu post ta' 400 persuna li verament kellhom bżonn akkomodazzjoni soċjali tal-gvern. Statistika ppreżentata lil ġurnalisti fil-bidu ta' din il-ġimgħa wriet kif mill-2017 sal-aħħar tas-sena 2021 l-awtorità sabet total ta' 392 residenza b'dan l-abbuż partikolari, ma dan kollu kien spjegat li dan mhux l-uniku abbuż li l-awtorità tiltaqa' miegħu. Fil-fatt, hemm diversi forum ta' abbuż, fosthom l-isfruttar ta' inkwilini vulnerabbli li joħorġu mir-residenza tagħhom sabiex jieħdu trattament mediku fit-tul, il-kiri u użu ta' akkomodazzjoni soċjali għal skopijiet turistiċi u kummerċjali, it-partit ta' akkomodazzjoni soċjali mingħajr l-approvazzjoni tal-awtorità, kif ukoll każi fejn persuni jokkupaw akkomodazzjoni soċjali mingħajr rikonoxximent. L-awtorità tiltaqa' wkoll ma' numru żgħir iżda sinifikanti ta' każi fejn persuni li jsostnu li huma rappreżentanti, uffiċjali u impjegati tal-awtorità jabbużaw mill-fiduċja ta' persuni vulnerabbli għal skopi ta' gwadannu frodi. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li ħaddiema tal-awtorità ta' Djar qatt mhu se jitolbu flus bil-quddiem lill-applikanti iżda jiġbru biss miżati relatati mill-amministrazzjoni u l-proċessar tal-applikazzjonijiet li ma' miżati jinħarġu skont it-termini u l-kundizzjonijiet tal-iskemi u dejjem tinħareġ irċevuta uffiċjali tal-awtorità. Apparti minn hekk, il-korrespondenza bejn rappreżentanti tal-awtorità u l-pubbliku ssir biss permezz tas-sistema tal-emails tal-gvern u l-linji tat-telefon fissi. U għaldaqstant, kulħadd għandu jinnota dawn id-dettalji meta xi persuni jsostnu li huma qed jaġixxu f'isem l-awtorità ta' Djar. Sar ukoll appell sabiex dawk kollha li jafu b'xi allegat abbuż jersqu l-quddiem bl-informazzjoni kollha biex jinbdew l-investigazzjonijiet neċessarji.